Matul is-sena li għaddiet ġew allokati xejn inqas minn 514 unit ta' akkomodazzjoni soċjali lil familji Maltin u Għawċin. Sena rekord kif dan u l-akbar ammont ta' postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali li ġew allokati lil familji f'pajjiżna f'sena waħda. Dawn il-familji ġew allokati wieħed mill-postijiet ta' akkomodazzjoni li jinsabu fl-Imsida, is-Siġġiewi, Bormla, il-Qrendi, Ħażebbuċ, Ħalluqa u Ħallkirkop li jagħmlu parti mill-akbar proġetti ta' housing soċjali f'pajjiżna fl-aħħar 40 sena b'investiment totali ta' 110 miljun euro. Proġetti li qed jinbnew madwar Malta u Għawdex li mhux biss jaħsbu għal bżonnijiet tal-preżent imma anke jaqdu l-ħtiġijiet tal-futur. Fl-istess waqt li huma binijiet maħsubin fid-dettall biex anke jippreservaw iż-żoni tal-madwar. Dawn l-appartamenti qatt ma jkunu għal-beħ u fl-ebda mument ma jistgħu jinxtraw filwaqt li l-kirja soċjali tinħadem skont jidħul tal-familja. L-awtorità ta' djari impenjata biex dawn il-postijiet jingħataw lil min verament ħaqqu fejn jgħaddu mingħajr bir rigoruż biex ikun assigurat li kulħadd ikollu għajxin xieraq. Dan filwaqt li l-istess awtorità baqgħet tiżgura li l-proprjetajiet tal-gvern jingħataw lil min vera ħaqqu. Fil-fatt fl-2024 l-awtorità ta' djari rkuprat 203 ċwievet wara investigazzjonijiet ta' allegat abbuż u proprjetajiet mhux utilizzati. Ħidma intensiva anke meta wieħed iqabbilha ma' snin ta' qabel fejn l-awtorità spiċċat tiġbor id-doppju ta' snin preċedenti. Propju dwar dan tkellimna mal-kap tas-sezzjoni tal-proġetti u maniġġjar tal-proprjetà u l-proġetti Ġino Mikallef. Hawn spjega li dan mhux biss sar grazzi għall-infurzar u l-ispezzjonijiet li qed jitwettqu ta' sikwit imma wkoll il-ħsibijiet tal-persuni li jkunu jgħixu f'dawn id-djar. Poplu qiegħed jirrikorri, qed ikun iktar matur li meta pereżempju jitlaq familjar tagħhom li jkun avvanzat u jkun ġinies, dawn jiġu volontarjament biex ċwievet huma. Spezzjonijiet li tagħmel random, għandha spezzjonijiet li tiġi minn tip-offs u tagħmel spezzjonijiet skont il-bżonn. Madankollu l-ħidma ma tiqafx hemm kif anke għal din is-sena għal ħidma fuq bosta proġetti oħrajn fatt ta' lokalitajiet. Fosthom f'sit bħal-Farruġ proġett li għandu medda ta' arta madwar 10,000 metru kwadru b'investiment ta' madwar 40 miljun euro. Dwar dan kellimna lill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes. L-akbar proġett li bħalissa għaddej f'Ħall-Farruġ tal-akkomodazzjoni soċjali ta' 267 appartament u 300 garax biex finalment inkomplu nilħu l-mira tagħna li dan il-gvern jinvesti bil-fatti biex ikonna familji aktar dinjitużi fl-akkomodazzjoni soċjali.